Liam Vidal ta' 39 sena minn biex inżamm arrestat brabta maħruq ta' dar f'Ħalluqa. Il-każ seħħ fit-19 ta' Diċembru li għadda fit-triq il-Wilġa Ħalluqa għal ħabta ta' 3:30 ta' filgħodu. Huwa ġie arrestat mill-iskwadra ta' kontra reati violenti fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u l-Pulizija tad-Distrett ta' Ħalluqa. L-Ispetturi Mario Xiberras u Hugh Bercini spjegaw kif sissa għadhom ma stabilixxewx ir-raġuni għala allegatament l-akkużat involva ruħu f'dan ir-reat. Huwa wieġeb mhux ħati. Għall-akkużat der l-avukat Ezekiel Bsajla li talab għal ħelsin mill-arrest tal-akkużat għax qatt ma xellef difrejh mal-ġustizzja. Qal li huwa kopera mal-pulizija f'dan il-każ, iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat. Brabta ma' dan il-każ diġà tressa il-qorti Alan Brown ta' 44 sena mill-Gżira fejn wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Huwa wkoll baqa' jinżamm arrestat. Raġel ta' 45 sena mill-Ħamrun inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli li segwa lil martu. Ir-raġel li huwa wkoll missier ta' 3 tfal kien akkużat li fl-20 ta' Mejju li għadda u fil-ġranet ta' qabel segwa lil martu, taħħa fastidju u kiser l-ordni imposta mill-Maġistrat Astrid Maygrima fi frar li għadda li kienet ordnatlu biex ma jsegwix lil martu. L-Ispettur Paula Ċantar qalet li l-mara qaltilha li hija semet lil żewġa bil-karozza quddiem il-bib tad-dar fejn tgħix ma' wlieda. Qalet kif huwa ċempilla diversi drabi fuq it-telefon ċellulari u anki fuq il-post tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.